Determinati li fis-26 ta' Marzu intkom nibqgħu nitolbukom il-fiduċja biex minn dakinhar nibdew nerġgħu nagħtu l-ewwel ħaġa ir-reputazzjoni lura lil pajjiżna. It-tieni inkattru l-investiment b'10 setturi ekonomiċi ġodda. U t-tielet ninċentivawk mingħajr ma neħdulek lura l-flus illi natuk. Dan kien il-messaġġ pożittiv u b'viżjoni li kompla jwassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech dan meta kienet jitkellem f'attività taħt it-tenda fis-Siġġiewi fil-bidu tar-raba' ġimgħa tal-kampanja elettorali. Hawnhekk Bernard Grech tkellem dwar dak li qal il-Ministru Clyde Caruana fejn saħaq bl-aktar mod ċar li minkejja li issa qed jibgħat iċ-ċekkijiet fid-djar wara l-elezzjoni se jdur lura biex jiġbor aktar flus filwaqt li jibqa' jisraq l-eluf mill-kontijiet tad-dawl u t-taxxa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li gvern ġdid immexxi minnu iwaqqaf dan is-serq u jagħti l-flus lura lill-poplu. L-għajnuniet tal-wage supplements illi tagħkom li ilhom tant jiftaħru bihom. Iridhom lura ħija fi żmien 5 snin minn għandkom qed tara kif ma tistax tafdhom il-daw. U int kif tista' tafdaw, int li qiegħed fin-negozju, kif tista' tafda Clyde Caruana illi għajjarkom faxxisti u komunisti, kif tista' tafdaħ? Bernard Grech kien qed jitkellem dwar il-kummenti xokkanti tal-Ministru Clyde Caruana li mal-ġurnalisti bl-aktar mod ċar saħaq li l-wage supplement li qed jagħti lin-negozji ser jerġa' jiġbru mingħand in-negozji wara li tgħaddi l-elezzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ikkonferma li issa sar jaf għalfejn Robert Abela bat drone fuq ir-residenza tiegħu biex jivvinta storja fuqu meta kulħadd jaf il-fatti dwar il-villa ta' Abela li imbniet fuq art ODZ u fakkar kif Robert Abela irnexxielu jixtri villa b'600,000 euro fl-2018. Laqqas terraced house ma tixtri b'600,000 euro? Aħjar tispjeganna dik. Mhux lili, lill-ġurnalisti, lill-poplu. Imma mhux ħanoqgħod ninħela fuq Robert Abela, intom qegħdinaw biex tkomplu tisimgħu dak li aħna għandna ippreparat għal dan il-pajjiż u n-negattività inħalluha għal Robert Abela. Kampanja elettorali sħiħa li jippruvaw jattakkaw il-proposti tagħna ma għamlux. Li jippruvaw jattakkaw li ma jagħmlux. Min-naħa l-oħra Bernard Grech kompla jispjega aktar proposti konkreti li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fosthom dwar it-trasport tal-massa, it-trackless tram li fi żmien 5 snin se tkun alternattiva ta' trasport tajba li permezz tagħha tissolva l-problema serja ta' traffiku li għaliha l-Gvern Laburista baqa' mingħajr soluzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll kif gvern immexxi minnu se jsaħħaħ il-qafas tal-prevenzjoni u l-kura għad-dijabete taħt il-kappa ta' strateġija nazzjonali u apparat importanti li jingħata b'xejn għall-pazjenti kollha. Hekk aħna rridu ninvestu il-flus tal-poplu u mhux nagħtuhom lill-ħbieb u lill-ħbieb tal-ħbieb, persons of trust, u lilek inċaħduk miċ-ċans li tgħix ħajtek bis-serħan tal-moħħ u bil-kwalità tal-ħajja. Kien Kutajja, Net News.